Għall-10 sena konsekuttiva grazzi għal ħidma bla waqfien u politika għaqlija ta' gvern laburista, Malta ġiet ikklassifikata fl-ewwel post tal-klassifika annwali ippubblikata mill-ILGA Europe li tissorvelja u tqabbel id-drittijiet ċivili tal-persuni LGBTIQ+ f'49 pajjiż madwar l-Ewropa. Ir-riżultati tal-mappa u l-indiċi annwali tal-ILGA Europe jikkonfermaw kif pajjiżna baqa' mexxej b'saħħtu eżemplari f'dan il-qasam, ibbażat fuq 7 indikaturi kruċjali fosthom l-ugwaljanza, nuqqas ta' diskriminazzjoni, id-drittijiet legali u ċivili, il-politika tal-familja u rispett sħiħ lejn id-drittijiet tal-bniedem. Ir-rapport juri li minn 49 pajjiż fl-Ewropa Malta reġa' rnexxiela tikseb l-ogħla persentaġġ fl-indiċi mill-indikaturi kollha bi ftit aktar minn 88%. Il-Belġju li ġie fit-tieni post jinsab 3 punti perċentwali taħtna. Fi-stqarrija s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ugwaljanza u r-riformi Rebecca Buttigieg iddeskrivit din il-kisba bħala xhieda ċara ta' rida politika soda tal-gvern, kif ukoll tal-ħidma konsistenti tas-soċjetà ċivili impenjata għal ġustizzja soċjali u inklużjoni. Hija saħqet li waqt li niċċelebraw dawn il-kisbiet ma nistgħux nagħlqu għajnejna għal xejriet allarmanti li qed jinqalgħu f'pajjiżi oħrajn Ewropej fejn ċerti drittijiet qed jiġu medda jew imwarbin. L-istqarrija kompliet li l-Gvern Malti se jkompli jara l-ħarsien u l-promozzjoni ta' drittijiet LGBTIQ+ bħala pilastru fundamentali ta' demokrazija vera u ħilsa. Għalhekk jibqa' jikkollabora b'mod attiv ma' organizzazzjonijiet tas-soċjetà ċivili u ma' sħab internazzjonali biex jissaħħu dawn il-valuri kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll globali. Bħala parti minn dan l-impenn, Malta bil-Presidenza tagħha tal-Kunsill tal-Ewropa se tkun qed tospita wkoll il-forum u l-laqgħat tal-esperti tal-IDA Hot Plus il-ġimgħa d-dieħla. Dal-avveniment se jkun pjattaforma importanti biex jiġu diskussi l-isfidi u l-opportunitajiet li qed jiffaċċjaw il-komunitajiet LGBTIQ+ fl-Ewropa kollha.